B'investiment massiġġ ta' 180 miljun euro, l-Aġenzija Infrastructure Malta varat il-pjan ta' investimenti tagħha għal port il-kbir għal 5 snin li ġejjin. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-proġetti kapitali Aron Farrugia li qal li dan l-investiment massiġġ se jkun qed jimxi id fit ma' riġenerazzjoni tal-port il-kbir li tissir mill-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Fost il-proġetti hemm il-bini ta' mol ġdid ta' 360 metru għall-immaniġġjar tal-merkanzija fiż-żona ta' Ras Ħanżir f'Kordin u restawr tal-maħżen industrijali f'Boiler Wharf f'Isla. Bi proġett ta' 25 miljun euro se jiġu estiżi il-mollijiet ta' Pintofor u Fajf u qed jinbena wkoll minn ġdid il-moll tal-Askaris. Permezz ta' dan il-proġett se jiġi iffurmat moll kontinwu ġdid fiż-żewġ proġetti b'tul ta' 350 metru. Apparti minn hekk se jsir investiment fl-ambjent fiż-żona madwar il-Port il-Kbir permezz taż-żewġ proġetti tax-Shore to Ship. Dan se jwassal biex jitnaqqas it-tniġġis f'dan il-port b'90%. Bi proġett ta' 5 miljun euro se tiġi irreġenerata iż-żona tas-Seliport fil-Birgu. Hekk kif se jsir promenad ġdid li se jkompli estendi il-passaġġi pedonali maxtut tal-Kottonera. Il-Kap Eżekuttiv tal-Infrastructure Malta, Ivan Falzon, qal li l-Aġenzija qed taħdem biex din is-sena jinqata' l-ewwel frott tal-proġett ambjentali li bih vapuri se jkollhom il-possibilità li jitfgħu il-magni meta jkunu sorġuti fil-port u jieħdu l-elettriku mill-art. Ġie spjegat li fl-aħħar sena tnattfu żoni tal-port minn materjal ikkontaminat. Barra minn hekk ukoll għaddej xogħol għadu kif beda ftit ilu bl-estensjoni tal-Mol ta' Pinto u bini mill-ġdid tal-Mol tal-Askaris u wasalna wkoll fl-aħħar fażijiet tal-bini tal-promenad tas-Seliport li daqt ikun jista' jinfetaħ il-proġett u jintuża mill-pubbliku ġenerali. Il-Ministru Aron Farrugia qal li bix-xogħlijiet se jinstab bilanċ bejn li jingħata aktar valur lill-Port il-Kbir u li l-port ikun jista' jilqa' vapuri akbar. Ħabbarna l-pjan ta' ħidma fl-infrastruttura marittima flimkien ma' Infrastructure Malta għal 5 snin li ġejjin biex nagħtu l-istabilità u ċ-ċertezza lil kulħadd inkluż l-industrija li taħdem kuljum b'attivitajiet f'din iż-żona illi fiha qegħdin naraw investiment kull ma jmur imma wkoll bżonn ta' konnettività. La darba hemmhekk jitlu r-riżorsi primarji li pajjiżna għandu bżonn.